korruzzjoni u governanza. Issa ma ngħidux li aħna perfetti, aħna nammettu li għamilna l-isbali. Jien inġor ir-responsabilità u mela jiġu jgħidulna li għax kien hemm ftit artikli f'xi gazzetti ħajkun hawn xi kriżi. Tridu tagħmlu xi ħaġa dwar il-korruzzjoni għax mhux qed taħdmu kontra l-korruzzjoni. Aħna ma konniex waħda minnhom, ma konniex wieħed minn dawk il-pajjiżi għax qegħdin naħdmu fuq hekk. Jekk jinstab xi ħaġa m'għandekx għandhom l-istituzzjonijiet jagħmluhom u mhux intom il-ġurnalisti li tippruvaw toħolqu suspetti fuq pajjiż sħabkom fil-familja tal-Unjoni Ewropea li tikkriminalizzawh u li tinsultawh bħalma fil-fatt qiegħed isir.